Kif tieħu selfie biex jivvutawlek? Xotni. Min hi din? Naħseb jisima Rodien. Għalfejn. Għax tiġbaħa. U din? Rodien ukoll. Għala? Għax it-tnejn jiġbħuha. X'jagħmlu? Naħseb li tidher fuq ħattaliki u tidher fuq xarbank. X'inhi l-ewwel ħaġa li tagħmel kieku ssir Prim Ministru? Wi-Fi kullu kien. Ma nafx. X'inhu Brexit? Brexit naħseb li xi ħaġa ta' England. Ma nafx. Schengen x'inhu? Schengen naħseb isem ta' kelb. Isma, mistawx toqdu twiġbuni kollox ma nafx, ta' tidu tippruvaw taħsbu. Ma nafx anka. Ma naħseb Xi tfisser elezzjoni? li votaw għal Joseph Muscat u għal Adrian Alija. X'jagħmlu l-MEPs? Li titu kusib il-planet u Malta ma tistax twadda pit-tissues mal-art, titi ġbarom tamlom fil-dazbin, palek. Ja, jihdu sib Malta. U x'intom tajdu ġew id-nejn xurxin? Ida najdila l-inkobba. Kieku tkun Ministru tal-Edukazzjoni, tneħħija l-uniformi? Inneħima xin ikkun għaxel. Daħħaqni. Min daħħalna fl-Unjoni Ewropea? Il-bambin, għaxu tagħna l-ħajja.